Il-karusijiet ikkuluriti li naraw kull sena, il-Piggy Banks, ser jirritornaw fl-iskejjel ta' Malta Għawdex. Hekk kif l-Uffiċċju tal-President ta' Malta George Vella nieda 18-il edizzjoni tal Piggy Bank campaign. Kif jiġri kull sena din l-inizjattiva hija mmirata l-iktar għat-tfal Maltin u Għawdexin fejn tinħoloq kuxjenza dwar l-importanza li jgħinu lil min ikun għaddej minn żmien diffiċli permezz ta' donazzjonijiet żgħar li jmorru briss il-Malta Community Chest Fund Foundation. F'din l-inizjattiva, is-settur tal-ambjent ingħata wkoll l-importanza li jistħoqlu hekk kif il-karusijiet se jerġgħu jkunu magħmula minn materjal tal-kartun u mhux tal-plastik kif nafuhom qabel. Dawn se jitqasmu fi 3,000 klassi u l-flus li jinġabru fihom ikunu preżentati lill-Community Chest Fund l-għadda tal-miliet fl-Istrina. Il-President George Vella qal li permezz ta' din l-inizjattiva l-istudenti jibdew jarfu li l-ħajja mhux dejjem toffri esperjenzi faċli u li s-solidarjetà hi valur importanti. Jiena nemmen li t-tfal huma dawk li l-iktar għandna nattakkaw u l-iktar ninużaw fil-kampanji edukattivi tagħna. Kienu x'kienu biex naqtaw it-tipjib, biex inżomm l-ambjent nadif, biex nagħmlu dil-karità, jiena nemmen li minn hemmhekk qegħdin nibnu ġenerazzjoni wara ġenerazzjoni ta' tfal li dawn l-affarijiet ikunu daħlu ġo rashom. Kif idaħlhom kienu ta' kienu żgħar tkellimnihom bil-Franċiż, jibdew jitkellmu l-Franċiż dawn. Kif kellimnihom bil-Malti kif nagħmlu, jitkellmu bil-Malti. Jekk inkellmuhom dil-lingwa tas-solidarjetà, bil-lingwa ta' rispett li nħadd ieħor, din hija xi ħaġa li tidħol fil-kuxenza tagħhom u ssir parti minn dak li jemnu. Fil-waqt li fl-iskejjel issa bdiet stennija l-Piggy Banks waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet tħabbar li s-sena li għaddiet inġabru 55,000 euro permezz tal-inizjattiva tal-karusijiet briss l-Istrina.